L-istedina tqarbin. Ftit mumenti oħra, is-saċerdot jurina l-ostja konsagrata u jistedinna biex nersqu lejn l-artal biex nirċevuha. Dan hu l-ħaruf Talla, dan hu li jneħħidnu bit-tad-dinja, ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Dan il-kliem ukollu meħud mill-Iskrittura. San Ġwan Battista, meta kien qiegħed jippriedka u jgħallem fid-deżert, wera lil Kristu lin-nies u qallhom: araw il-ħaruf Talla li jneħħidnu bit-tad-dinja. Imbagħad fil-ktieb tal-Apokalissi insibu t-tieni parti ta' din l-istedina. Ħinja dawk li kienu mistiedna għal-mejda tal-ħaruf. Din is-silta tfakkarna wkoll li l-Ewkaristija li nirċievu twassalna għall-ikla fis-saltna tas-sema. Għal din l-istedina aħna nwieġbu batta fidi u ta' umiltà bil-kliem li qal iċ-ċenturjun lil Ġesu meta talbu biex ifejjaqlu lil qaddej tiegħu: Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Iżdejt biss kelma waħda u r-ruħ tiegħi tkun imfejqa.